Waqt żjara li għamel fis-Spiżerija l-Mellieħa ftit jiem qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali li għaddiet, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien wieħed li sal-aħħar ta' dik is-sena l-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek kellha tinferex ma' Malta kollha. Sal-aħħar naħseb tas-sena nkunu full blown over 80% tas-sistema f'Malta u anki f'Għawdex inkunu implementajnija. Iżda sal-aħħar ta' dik is-sena kien hawn 44 lokalità f'Malta mingħajr l-iskema tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek. Il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar mitlub jgħid mid-Deputat Laburista Silvio Parnis kemm tfadal lokalitajiet li għadhom mingħajr dan is-servizz qal li tfadal 12. Mit-tarif moti fil-Parlament jirriżulta li 4 snin u nofs wara li suppost li l-iskema ddaħlet fil-lokalitajiet kollha f'Malta hawn dawn il-lokalitajiet mingħajr dan is-servizz. Birżebbuġa, Ħamrun, Marsa Skala, Marsa Xlok, Ħalqormi, Siġġiewi, il-Belt Valletta, Ħażabbar, ix-Xajra, Ħażebbuġ, iż-Żejtun u ż-Żurieq. Dan ifisser li l-parti kbira tal-lokalitajiet li għadhom mingħajr din l-iskema jinsabu fin-naħa t'isfel ta' Malta. Fit-tweġiba tiegħu Joe Cassar ma tax data ta' meta dawn il-lokalitajiet se jkollhom l-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek.